George, ġiċ nibdew niddiskutu ftit anki d-Dipartiment tas Servizzi Soċjali ħafna mistoqsijiet li batulna t-telespettaturi tagħna x'ħadd qalilna. Is-sena l-oħra kont smajt li Sur Karamona jgħid li dawk il-pensjonanti ta' wara 2009 kellhom jingħataw xi differenza li ma kinux ħadu għaltinna xtaqt nistaqsi dwarha jien. Eżattament, mela. Il-persuna twildet fil-53. Eżattament, hija mistoqsija tajba ħafna għax mistoqsija li ħatolqot ħafna il-pensjonanti kollha. Mela, ħanfissirha mill-bidu storikament ġara. Sal-2007, 2007, iż-żieda tal-pensjonanti taż-żieda tal-olli tal-ħajja kienet tingħata 2/3. Mill-2008 l qudiem bdiet tingħata iż-żieda sħiħa tal-olli tal-ħajja lill-pensjonanti kollha. Hemmhekk ġara illi 2/3 tal-pensjoni, 2/3 taż-żieda tal-olli tal-ħajja tidħol direttament fir-rata tal-pensjoni mill-2008 u terz kienet tingħata bħala cost of living bonus. Li ġara huwa illi matul is-snin min ħareġ bil-pensjoni mill-2010 pereżempju l-qudiem tilef it-terz tal-2009 u tal-2008. Min ħareġ fl-2011 tilef tal-2010, 2009 u 2008. U allura aktar ma ġejna l-qudiem bħal pereżempju min ħareġ bil-pensjoni fl-2022 tilef mill-2009 sal-2021 bħala dak it-terz ta' kull sena akkumulat u allura l-Gvern iddeċieda fl-2022 illi minn barra żieda tal-olli tal-ħajja. Iż-żieda addizzjonali li jagħti kull sena il-Gvern lill pensjonanti jagħti wkoll żieda oħra biex fuq medda ta' snin dak li jkunu tilfu l-pensjonanti bell-2009 u l-2000 f'dan il-każ l-2022 tibda tingħatalhom lura bil-mod il-mod. Fuq medda ta' snin. Jiġifieri aħna qed ngħidu illi il-pensjonanti kollha huma eligibbli għal pensjonanti kollha li ġew pensjonanti mill-2009 il qudiem. F'dak il-każ dik awtomatikament tingħata awtomatikament maż-żieda li jingħataw il-pensjonanti fil-bidu tas-sena u sussegwentament kull 4 ġimgħat u ħanati spjega żgħira ta' kif persuna tista' tikkalkula. Mela aħna nafu li din is-sena iż-żieda tal-olli tal-ħajja hija 990 fil-ġimgħa u 260 oħra fil-ġimgħa. Li flimkien jagħmlu 1250 fil-ġimgħa żieda tal-olli tal-ħajja u żieda addizzjonali. Jekk toddhom flimkien kull 4 ġimgħat għandek żieda ta' 50 euro. Okay. 1250 fil-ġimgħa l 4 ġimgħat, 50 euros. Allura jekk jikkalkulaw issa il-pensjoni ta' frar ma dik il-pensjoni li rċivew f'Novembru li għadda tal-2022, il-pensjonanti li ħarġu bil-pensjoni mill-2009-2010 l-qoddim se jraw żieda kull 4 ġimgħat ta' aktar minn 50 euro. Dik id-differenza hija żieda ta' din il-weda li ħabbar il-Gvern fl-2022 u komplet fl-2023. U naturalment hemm perjodu li se jibda jingħata. Ekku, skont f'liema sena inti ħriġ pensjonant. Qed infisser li l-pensjoni ta' frar mal-pensjoni ta' Novembru minħabba illi dawk ikunu 4 ġimgħat sħaħ. Ekku. Il-pensjoni ta' Jannar kien hemm min irċieva iż-żieda għal 3 ġimgħat għax kellu ġimgħa li tot ma tas-sena l-oħra. U allura meta jħabtu dan il-kalkolu li għadni kemm jiena jaraw il-pensjoni ta' frar ħabtuha mal-pensjoni ta' Novembru u hemmhekk se jindinaw li għandhom żieda ta' aktar minn 50 euro kull 4 ġimgħat. Dik id-differenza ta' aktar minn 50 euro tfisser il-wieda li ħabbar il-Gvern għal budget 2022 u għal-budget 2023. Telespettatriċi tagħna bat jew telespettatur batilna numru tal-karta tal-identità jispiċċa b'44. Din il-persuna ħadmet għal 11-il sena part-time u qed tistaqsi jekk hijiex eliġibbli għall-pensjoni. Mela. Iċċekkjajt in-numru ta' kontribuzzjonijiet li għandha s-sinjura mħallsin. Fil-verità m'għandix 10 snin sħaħ mħallsin bħala kontribuzzjonijiet u allura ma tistax direttament tidħol fl-iskema tal-pensjonijiet kontributorji. Iżda, il-sinjura talbet ukoll jekk tistax tħallas xi kontribuzzjonijiet blura. Minħabba illi hemm ċertu parametri li trid inti tissodisfa sabiex titlob illi tħallas il-kontribuzzjonijiet blura, minħabba li s-sinjura hija over the pensionable age, ġifieri għandha aktar minn 65 sena trid tissodisfa illi għandha ktib tax-xogħol miftuħ qabel l-1990.
F'dan il-każ is-sinjura sfortunatament m'għandix ktib tax-xogħol miftuħ qabel l-1990 u allura ma tistax tapplika biex tħallas xi kontribuzzjonijiet blura u allura tirċievi mbagħad il-pensjoni kull 4 ġimgħat. U hawnhekk iridu ngħidu jiġifieri persuna trid tkun għadha qiegħda taħdem biex finalment tkun tista' tħallas dawk il-kategorija ta' persuni li jkunu qabżu l-pensionable age qabżu li 65 sena li jekk jagħtuna prova illi kellhom xogħol iddikjarat mal-awtoritajiet imma ma kienx hemm bolol imħallsin għalih, f'dak il-każ nagħtu ċ-ċans lil persuna biex tħallas dawk il-bolol neqsin sabiex tiġi eliġibbli għal pensjoni. F'dan il-każ ma kellix ktib tax-xogħol miftuħ qabel l-1990 u allura ma tistax tiġi eliġibbli illi titlob li tħallas dawk il-bolol. Ħatibqa' tirċievi dik li ngħidulu il-bonus ta' darba għal dawk li ma jiġux eliġibbli għal pensjoni bil-bolol li għandhom. Xi ħadd ieħor jiena pensjonant kont naħdem part-time u l-bonus ta' Ġunju qatt li ma rċevejtux. Id-differenza mid-dipartiment ċempilt il-153 ma xorta għadni mingħajrhom. Jien ħadd il-pensjoni ta' 62 sena bqajt inħallas il-bolla sa 65 sena, irċevejt żewġ żidiet ta' dawk it-3 snin u qaluli li intitolat għal żieda oħra. Tista' tispjega ftit please twilet fil-54. Mela hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-bonus li jingħata kull 6 xhur. Li jingħataw l-impjegati u li jingħataw anke il-pensjonanti. F'dan il-każ minħabba u hawnhekk ħankun qiegħed infisser għal ħafna pensjonanti, jekk is-sinjur qiegħed jaħdem part-time, allura mill-impjeg suppost ħajjuħu parti mill dak il-bonus ta' kull 6 xhur. Għal daqstant nitolbu jibgħat l-FS3 li jingħata mingħand l-employer tiegħu biex aħna bħala dipartiment nkunu nafu x'parti mill-bonus ħalli id-dipartiment taħallas id-differenza ta' dak il-bonus. Ġifieri jekk nofs il-bonus mingħand l-employer, id-dipartiment f'dak il-każ ħajħallas in-nofs ieħor tal-bonus. Ħadem ukoll bejn it-62 u l-65 is-sinjur u ħallas il-bolla kif suppost. F'dak il-każ ma jistax jiġi eligibbli għal pensjoni ola għax tiġa qed jieħu l-ola pensjoni li tista' tingħata lilu minħabba li l-pensjoni tinħadem bil-pensionable income u tinħadem bil-kontribuzzjonijiet. Inti semmejt xi ħaġa oħra u naħseb interessanti jew importanti li ngħidu għall benefiċċju tat-telespettaturi tagħna ħadem bejn 62 u 65 u hemmhekk persuna li tibqa' taħdem anki f'dan il-perjodu ta' snin importanti li t-taxxa titħallas, il-bolla ma titħallas u il-bolla tibqa' titħallas. Il-bolla tibqa' titħallas? Eżattament, il-bolla tieqaf titħallas mill-età ta' 65 sena l fuq. Jekk tibqa' taħdem u tibqa' tieħu l-pensjoni mill-età ta' 65 sena tieqaf tħallas il-bolla. Imma sal-età ta' 65 sena il-liġi tgħidlek li tibqa' tħallas il-bolla jekk inti bqajt taħdem. Kulħadd jiġifieri rispettivament tal-imma sena tkun twelid sa 65. Kull min jibqa' jaħdem jekk jibqa' jħallas il-bolla iżda tieqaf titħallas tal-età fl-età ta' 65 sena. F'dak il-każ is-sinjur beda jieħu l-pensjoni ta' 62 sena jekk kellu biżejjed kontribuzzjonijiet ta' 61 żieda ta' 5% over and above fir-rata tal-pensjoni tiegħu iżda minħabba li l-pensjoni ta' 62 u baqa' jaħdem baqa' jħallas il-bolla. F'dak il-każ dik il-bolla li baqa' jħallas bejn 62 u 65 ma setax jiġi eliġibbli għal pensjoni ola, għax diġà qiegħed jieħu l-pensjoni, l-ola pensjoni li ħallas il-pajjiż f'dak il-każ. Tajb, mela għandi telespettatur tagħna għalinna jiena tifel waħdi nuħsib lill-ommi u nistaqsijek kienx intitolat anki għal xi għajnuna. Eżatt, hawnhekk inħeġġeġ lin-nies biex meta jibatuna l-SMS jibatuna il-numru tal-identità, tal-karta tal-identità. Ġifieri biex hemmhekk inkunu nistgħu naraw speċifikament l-individwu x'ħaqqu ma ħaqqux. Imma f'dan il-każ ħallejt dal-SMS sabiex infisser l-allowances għal-carers. Kellna ftit SMS mingħajr numru tal-karta tal-identità fil-fatt. Meta tibatu SMS fuq 506170000 jekk tibatu n-numru tal-karta tal-identità tagħmlu iżjed faċli għal ħbib tagħna mid-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali biex jiġu b'risposta definittiva. U barra minn hekk aħna nkunu nistgħu ngħinu lil persuna jew il dak li jkun illi naturalment nkunu nistgħu niggwidawkom mhux jiena tal-professjonisti tagħna. Ikunu jistgħu jiggwidawkom anki jekk forsi tkunu intitolati għal xi ħaġa. Eżattament. F'dan il-każ ħan profitta ruħi u nfisser l-allowances tal-carers. Eżattament. Saret riforma fl-2017 qabel l-allowance għal carers konna ngħidu la pensjoni allowance.
kif kienet tiġi evalwata minn naħa medika, kienet liġi tajlek li jrid persuna, ġifieri il-pazjent irid ikun bedridden jew wheelchair bound biss sal-2016. Mill-2017 din inbidlet totalment u daħlet dik li ngħidula l-increase carers allowance u l-carers allowance. L-increase carers allowance tingħata fejn pazjent ikun b'dipendenza għolja u dik titkejjel skont questionnaires mediċi bħal Bartel Index jew Mini-Mental State Examination u l-carers allowance li hija rata inqas bħala pagament titħallas lil dawk illi jkunu qegħdin jieħdu ħsieb pazjent b'dipendenza medja u kif ukoll titkejjel questionnaire mediku bħala Bartel Index u Mini-Mental State Examination. Hemmhekk imur il-bord mediku għand il-familja, ġifieri għand il-carer li jkun qiegħed jieħosib lill-pazjent, il-pazjent jiġi evalwat medikament u jiġi deċiż jekk il-persuna ħaqqiex dak it-tip ta' benefiċċju. Permezz ta' dawn il-questionnaires mediċi ilqatna ħafna iktar pazjenti. Ġifieri minn ftit pazjenti laqqas kienu jlaħqu l-100 bħala pensjoni tal-wens illum għandna ftit iktar minn 1000 qegħdin jirċievu bħala dan it-tip ta' allowance u jagħtik sodisfazzjon. Ekku. Minħabba illi dawn il-persuni irnexxinna nżommuhom jgħixu fil-komunità u mhux bil-fors iridu jinġabru. U jkunu qegħdin mal-membri tal-familja tagħhom. Mal-membri tal-familja tagħhom. Isom baqgħu id-dar. Għax il-carer irid ikun ir-relative. Ekku, ekku. Grazzi li ġbit l-attenzjoni. Ħanaddi għal-SMS ieħor xatt għalli għandi lill-ommu u l-missieri għandhom il-fuq minn 80 sena u għadhom joqogħdu ġo darhom. Għadni kemm smajtkom tgħidu li huma eliġibbli għall-karta roża u tintbatilhom awtomatikament. Iżda qatt ma rċevewha. Mela, ħanfisser il-budget measure tal-2022. Kien hemm Ġifieri l-aħħar budget li nqara. Tas-sena li għaddiet. Kien hemm miżura illi tajt illi kull min din forsi nesa fil-mistoqsija tiegħu is-senjur, kull min jala 80 sena u jkun qiegħed jirċievi għajnuna supplementari, l-allowance supplementari, hemmhekk tintbatlu il-karta roża b'mod awtomatiku id-dar. Ġifieri 80 sena u jrid tkun qed tirċievi l-allowance supplementari. L-allowance supplementari tirċevija skont idħul li jkollok inkluż il-pensjonijiet u jekk ma taqbis ċertu threshold din tkun eligibbli għalija. Imma biex tirċievi l-karta roża b'mod awtomatiku d-dar tkun għalaq 80 sena kif qed isemmi s-senjur, imma dak li naqas isemmi huwa li tkun qed tirċievi wkoll għajnuna supplementari. Mela, għandi SMS ieħor 50617000 jekk tixtiequ tagħmlu kuntatt magħna nieħdu gost nisimgħu minn għandkom, però meta tibatu SMS għad għandkom iċ-ċans illi tibatulna il-numru tal-karta tal-identità biex finalment aħna niġu b'risposta definitiva jekk alla jrid anki il-ġimgħa d-dieħla. X'għad qalilna jiena bħalissa qiegħed fuq il-pensjoni tal-invalidità, kemm qiegħed l-inkriż l-oli li żdied? L-ola inkriż il-kola ġifieri tirċevija b'990. M'hemmx noqqas mela iż-żieda tal-oli tal-ħajja kienet 990 fil-ġimgħa l-2023. Kull min qiegħed jirċievi l-pensjoni tal-invalidità se jirċievi 990 sħaħ mingħajr noqqas ta' xejn. Għanna ċans ħankomplu naqraw aktar mill-SMS la darba qed ċans li nkomplu mela għaltinna minni għandna telespettatriċi għaltinna minni twildet fid-69 għaltinna kont laqt mix-xogħol biex nieħu ħsieb lill-missieri li kellu l-Alzheimer's u issa qed nieħu ħsieb lill-ommi. Jien nieħu tal-carers bħala bolla dik qiegħda titħallas li please jien dejjem ħdimt u ħallast bolla għandi bollol mhux ħażin imħallsin jekk qed titħallas li l-bolla issa xorta tkun tot mal-bollol l-oħra illi nkun diġà ħallast? Eżattament, mela. Jiena għad niftitilu kemm fissirt l-allowances għal-carers. Daħlet riforma fl-2017. Ma waqafniex hemm fl-2017, bqajna nirriformaw. U din is-sena daħlet miżura oħra fejn jidħlu l-credits għal dawk li jkunu qegħdin jirċievu allowance għal-carers jew allowance miżjuda għal-carers. Sal-2022 sabiex tiġi eligibbli għal-credits tal-bolla, il-credits jiġifieri waqt li qed tirċievi l-allowance għal-carers il-bolla titħallaslek mill-gvern. Mela sal-2022 rid tissodisfa leverage ta' 20 kontribuzzjoni fis-sena matul il-ħajja lavorattiva tiegħek. Dak leverage ta' 20 ħajinżel għal 15 mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena sabiex iktar nies jiġu eligibbli għal din il-kredit tal-bolla. Ġifieri waqt li tkun qed tirċievi dawn it-tip ta' allowances kull ġimgħa titħallaslek il-bolla mill-gvern hija l-kredit. Mela nserħula moħħa hawnhekk is-sinjura. Is-sinjura żgur tiġa qiegħda tieħu l-credits minn serħilha moħħa. Iżda mimma laqqas jissodisfa leverage ta' 15 din is-sena se tkun qed tidħol illi dawn il-persuni jibdew jirċievu wkoll sa massimu ta' 4 snin bollu l-imħallsin mill-gvern credits għal perjodu
li jkunu qegħdin jirċievu l-allowance għal carers u l-increased carers allowance. Dan sabiex iktar nies meta jaslu għall-età pensjonabbli jiġu eligibbli għal pensjoni kontributorja. Dak huwa lan li jitlu dawn it-tip ta' miżuri. George, ħani konkludu għax wasalna biex nikonkludu, grazzi li l-ek tal-informazzjoni kif tindunaw jiftakru kollox għalla jbirek dawn il-ħbib tagħna dawn il-professjonisti li jiġu mid-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali bid-dettalji ta' kull persuna li tkun batitilna l-SMS ta' dan ngħidlek, grazzi li l-ek u l-tim kollu tiegħek. Grazzi li l-kom Anġela. Jekk intom tixtiequ tibatu SMS 50617000 tinsewx anki appella għalija s-Sur Cremona ibatu n-numru tal-identità jekk joġobkom ħalli aħna niġu ma natux ħafna iżjed xogħol lill-Dipartiment biex joqogħdu jċemplu ma finalment jagħmlu riċerka u jiġu bir-risposta definittiva. George, grazzi. Grazzi tal-opportunità. Niltaqgħu bħal minn tiem. Ftit tarif pubbliċitarju.